Konnet nitkellmu l-ewwel on the entitlement situation. Yes. Which is l-iktar possibilment ħaġa li tinkwetani. Illa lix qegħdin f'sitwazzjoni fejn. U iktar ma jgħaddi żmien iktar sejrin lej dik is-sitwazzjoni tiggrava. Illi għadni qabel mhux biss tin id-dritt jekk joġbok qiegħed innegozjaw ħanaraw dak id-dritt minn fejn ħajjiġi kif ħanaħdmu eċetera eċetera. Imma dak id-dritt huwa tiegħi tiegħu li issa rridu. U allura l-mentalità tas-soċjetà ta' ħafna individwi fis-soċjetà qed isir li qed isir qisu ta' tifel ta' jew tifla ta' 6 snin. Insabbat saqajja xirrid din. U da this sense of entitlement ġej naħseb jiena minn amalgama ta' affarijiet. Political correctness, intersectionality. Daw l-affarijiet illi l-persuna ittija dan is-sens illi dak u tiegħi. U tijuli issa u xinu dak li u tiegħi, ġifieri jiena bħala individwu ħan iddeċidi jiena bħala individwu xirrid u iktar gravi mhux bħala individwu ma bħala grupp bħala hawnhekk jitlu mbagħad tidħol mbagħad il-parti ta' identity politics. Li jiena qed niġġieled f'isem il-grupp tiegħi, il-grupp tiegħi ma' min qed nidentifika jiena. Ġifieri, okay, identity politics, keeping it very, very light and very simple. Hija li jiena il-ġlieda tiegħi hija f'isem dak il-grupp li nidentifika miegħu jiena. Li storikament ġieli kienet importanti, dik. Bħal dejjem imma. Kienet importanti immens, naħseb fil-fatt l-eter part tas-seklu 20, naħseb taqti għad-dritti ċivili ta' Suwed fl-Amerika, naħseb kienet l-iktar biċċa attivizmu importanti ta' dik l-epoka, naħseb. Imma issa bil-ħsieb postmodernist ta' intersectionality u identity politics. Tant saret ikkomplikata. Dak is-senarju tant ikkomplika ruħu. Illi minn għaftil ħarbi ma nifhmu xejn. Fis-sens. Fejn fl-Amerika fin-1960s kellek sitwazzjoni fejn il-raġel abjad qed ikun razzist kontra il-raġel. Popolazzjoni sewda qed kont qed nipprova nsib il-kelma li mhux raġel tinkorpora l-mara. Kienet sa ċertu punt ċara wkoll, ġifieri għandek one pole on one side and one pole on the other, and they're trying to reach a middle ground. Issa ġejna sitwazzjoni fejn tant hemm gruppi involuti. Int għandek ir-raġel kontra il-mara, ġifieri id-dritt tal-mara li tkun rappreżentata fil-Parlament daqs ir-raġel. U allura għandek bil-fors ħajkollok dan ngħidulu konflitt li mhuwiex violenti daqskemm il-kelma ġib, imma għandek din il-ħanejdu kompetizzjoni mela bej irġiel u nisa, mbagħad għandek il-LGBTIQ, u mbagħad għandek razza, u mbagħad għandek reliġjon, u mbagħad għandek tantem dimensjonijiet taħt xiex dik il-ġlieda qed issir. Illi sa ma qed nifhmu xejn biex nagħti eżempju ċar.